Bism tal-Missija tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddis skont San Ġwanna. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn il-għolja taż-Żebbuġ. Imma l-għada qabel iż-sebb reġa' mar fit-Tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li nqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu: Mgħallem, din il-mara nqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lill-art u beda jikteb sebgħu fit-trapp. Billi dawk beqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom: min fostkom u bla dnub jitfalaqu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħu jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh. Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs, qam dritt u qalilha: dawk fejnhom mara? Ħadd minnhom ma kundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkundannak. Qalilha Ġesu: mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Esattament l-Evanġelju jibda bl-aħħar sentenza ta' kapitlu 7, għax li qrajna llum huwa l-ewwel vers u l-ewwel vers ta' kapitlu 8 li kien hekk: u telaq kulħadd lejn daru, u telaq kulħadd lejn daru. Ir-rakkont ekku tal-Evanġelju skont San Ġwan illi ħanaqraw nhar il-Ħadd jibda kif qedtilkom mill-aħħar vers ta' kapitlu 7. Dan il-vers dritt jitfana fil-kuntest storiku. Kienet waslet l-akbar festa tal-Lut, dik tal-Erejjex, tat-Tinet, li kienet taħbad fil-ħarifa. U Ġesu iddeċieda li ma jmux Ġerusalemm jiċċelebra din il-festa għaliex qal: itilgħu intom għall-festa, imma jien ma nitlaqx għalija din il-festa għax iż-żmien tiegħi għadu ma laqlix. Imma il-ħsieb ta' Ġesu kien ieħor għaliex wara d-dixxiepli telqu lejn Ġerusalemm, San Ġwan jgħid: imma wara li ħutu telgħu għall-festa telaqu wkoll, mhux bid-dier imma bil-moħħbi. Il-kumplament tal-kapitlu jitkellem min nuqqas ta' qbil dwar l-identità ta' Ġesu, kemm min-naħa tal-qraba tiegħu u kif ukoll min-naħa tad-dixxiepli. U nies oħra illi kienu semmewh Ġerusalemm. U fil-fatt il-kapitlu 7 jispiċċa: u telaq kulħadd lejn daru. U telaq kulħadd lejn daru. Bħalli kieku l-Evanġelista rid jikkummenta: u kulħadd fehem dritu dwar Ġesu. Imma eżattament huti dan in-nuqqas ta' qbil dwar l-identità ta' Ġesu, minu Ġesu, din kienet xi ħaġa interjuri, bħalli kieku l-persuni li semgħu lil Ġesu fihom infushom ħassewhom maqsuma fi tnejn: l-idea uffiċjali tal-Messija kontra l-idea versus l-idea li kull persuna li tiltaqa' ma' Ġesu kienet qed taħseb dwar Sidna Ġesu Kristu. U fil-fatt is-sitwazzjoni tal-Lut hekk kienet, kulħadd bl-opinjoni privata tiegħu moħbija fil-qalb, imma imbagħad fil-beraħ kulħadd jistaħba wara l-liġi. U dan nistgħu ngħidu li kien li huwa l-kuntest soċjali li jgħinna nidħlu fl-atmosfera tal-ġrajja li għandna f'kapitlu 8. Ekku, u il-Vanġelu li ħanaqraw jibda hekk: Ġesu telaq lejn l-għolja taż-Żebbuġ. Telaq lejn l-għolja taż-Żebbuġ, il-famuż ġnien li fih aktar il-qudiem Ġesu kellu jara l-araq tad-demm. Huwa imsejjaħ
għall-ewwel darba u għall-unika darba fl-Evanġelju skont San Ġwan l-għolja taż-żerbuġ, ma jissemmix aktar hekk f'San Ġwan. Ġesu jgħaddi ħin jitlob fuq din l-għolja. Jekk l-oħrajn kulħadd telaq lejn daru, Ġesu wkoll ifittex waħdu iskiet qaddis ta' daru. X'inhu dan? L-intimità tiegħu mal-Missier u l-Ispiritu Santu jimmedita fuq dak li ġej fuqu għax hu jaf minnu. Ġesu waħdu donnu qed imexxi wekku, qed imexxi l-istorja li ser tiżboq fil-ħelsien, donnu ħadd ma qed jifhem xejn, ħadd ma qed jinduna x'ġej. U Ġesu li jitlob lill-Missier hija esperjenza mhux biss trinitarja. Sakemm kien għadu ma nkarnax, ma sarx bniedem, il-pjan tas-salvazzjoni kien jidher brillanti Alla li jiġi fostna. Imma issa jidher ħafna sofferenti. Donnu Ġesu kien jaf xejn fuqu. Ekku dik l-imħabba li għandu għall-Missier issa Ġesu trid ukoll titnissel fil-qalb tal-bnedmin biex huma wkoll iħobbu bl-istess imħabba. Ir-relazzjoni li wera mal-Missier ma kienx biex bija nistaġbu imma fuq kollox biex nimmitaw din ir-relazzjoni ta' Alla, ta' Ġesu ma' Alla. Imma l-għada qabel is-seppi din l-Evanġelu reġa' mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdejh u hu qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet tiżni u qegħduha fin-nofs. Mgħallem qalulu, din il-mara inqabdet tiżni fil-fatt. Issa fil-liġi tagħna Musè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jakkużawh, hekk jgħid San Ġwan. Mela dan il-fatt iridu naqrah fid-dawl tal-kelmiet dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jakkużawh. Il-kbarat tal-Lut hawnhekk ħasbu li f'idejhom għandhom każ perfett b'saħħtu biex jonsbu lil Ġesu. Ħanraw għaliex. X'inhi din il-liġi ħarxa kontra l-adulterju u kif kienet imħarsa fi żmien Sidna Ġesu Kristu. Ekku mara li tinqabad f'adulterju kienet tiġi imħaġra skont kapitlu 22 tad-Deuteronomju u skont il-kapitlu 20 tal-Levitiku. Il-liġi tispeċifika li mara miż-żewġa tista' tiġi akkużata b'adulterju. Ir-raġel miż-żewġ seta' jiġi akkużatu wkoll jekk inqabad ma' mara miż-żewġa. L-akkuża kontra adulterju min seta' jagħmilha? Seta' jagħmilha biss ir-raġel imweġġa tagħha. U biex jakkuża lil martu b'adulterju rid ikollu mill-inqas żewġ xhieda li jkunu rġiel u li jkunu qabdu lil martu tiżni fil-fatt, naturalment minn barra hu. Ekku skont il-liġi kienu jkunu iż-żewġ xhieda li jitfgħu l-ewwel il-ġebel. Insomma, il-liġi għall-Lut kienet ċara. Imma kienu nsew l-oriġini tagħha falla, sempliċement il-liġi għaddija Mosè u lil Mosè kienu jżommuh bħala il-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Allura il-liġi kif moddija minn Mosè kienet ibbażata fuq il-biża' u mhux fuq l-imħabba lejn Alla u fuq id-dinjità tal-mara. In-nies kienu imdorrijin jaċċettaw il-liġi mingħajr argumenti. U f'dan il-każ il-mara ġiet ikkundannata u ma kellha l-ebda dritt għall-indiema u għall-maħfra. Issa fi żmien Ġesu Kristu, ir-Rumani kienu neħħew id-dritt li jillut jikkundannaw lil xi ħadd għall-mewt minħabba ksur tal-liġi. Issa, dan naturalment ir-Rumani għalfejn għamluh sabiex juru li l-Lut li jisseta tal-liġi qiegħda fidej Ruma u meta ħadd aktar li jikmanda huwa l-Imperu Ruman. U għalhekk minħabba fek il-mara ma kienx ħadd titħaġġar.
Imma kif jidna l-Evanġelista dan għal-wulu biex iġarbuh, ħalli jkollhom fuq ix jakkużaw. Ekku, mela dan il-fatt huwa nasba. Il-kittiba u l-Farizej x'kienu qed jistennew li jwieġeb Ġesu. Li kieku Ġesu żamm mal-midimba u talab il-maħfra minn għandhom, kienu jakkużaw l-ewwel ħaġa li hu kien qed itellef id-dritt li l-poplu tiegħu l-Ludi setgħu jgħaddu kundanna ta' pina tal-mewt u sieħeb tar-Rumani. It-tieni li hu kien qed joħodha kontra Mosè, u t-tielet li hu kien qed jagħmel lilu nnifsu kompliċi magħha. Mentri li kieku Kristu kellu jżomm magħhom sewwa, allura huma kienu jakkużawh li hu kontra l-liġi ta' Mosè li kienet tgħid li qabel tħaġġar adultera is-Sinedriju rid jisma' l-każ tagħha, u li hu kontra l-qawwa ta' Ruma, għax f'dak iż-żmien kif qed qabel Ruma kienet żammet id-dritt li biss seta' tagħti pina tal-mewt. Fil-fatt għalhekk li Kristu kellhom jaħduh quddiem Pilatu. Interessanti l-kliem din il-mara inqabdet tiżni fil-fatt. Din il-mara inqabdet tiżni fil-fatt. Issa skont dokument antik il-Codex Beże, fil-fatt fisser waqt l-att ta' żwieġ. Mela jekk din il-mara inqabdet fil-fatt, ir-raġel kif ma qabadx. Ir-raġel kif ma jissemmix. Bil-fors ix-xhieda raw lir-raġel biex jiddikjaraw li l-mara adultera, jaqgħu dan il-fatt jiġbaħ lil dak ta' Susanna, għalhekk kellu raġun San Ġwan dan il-fatt jarah bħala nasba. L-Evanġeli jgħidilna imma Ġesu miel minn qaddu l-isfel u beda jikteb b'sebgħu fit-trapp. Kulħadd bħarsa ta' akkużatur kien qed iħares lejn il-midimba barra Ġesu. Ġesu kien qed iħares lejn il-midinbin kollha li kellu madwaru. U fl-aħħar juru wkoll li hu maqut ingħaqad mal-midinbin. U x'għamel? Ġesu miel quddiem il-mara, jekk jgħidilna l-Evanġelu miel minn qaddu l-isfel. Mela Ġesu quddiem il-midneb x'jagħmel? L-ewwel ħaġa li jagħmel mhux jikkritikah u jikkundannah lill-midneb, iżda jidentifika ruħu miegħu. Iħoss jafas fuq spalleħ dak li jagħmel il-bniedem, kif jgħidilna San Pawl, u li ma kienx jaf x'inhu dnub sar dnub għalina, sar dnub għalina. Ekku, qisu hawnhekk Ġesu staħa minn flok dik il-midimba. Il-mistoqsija l-kbira li kulħadd jipprova jwieġeb x'inhi. X'kiteb fit-trab Ġesu? X'kiteb fit-trab Ġesu? Diversi santi padri orrif tal-Knisja qalu ħsibiet interessanti. San Ġerolmo pereżempju jgħid li Ġesu beda jikteb id-dnubiet ta' dawk li kienu madwaru jakkużaw lill-adultera. Jista' jkun ukoll li Ġesu joqgħod għad-drawa tar-Rumani illi qabel ma kienu jippronunzjaw is-sentenza kienu jikdbuha. Interpretazzjoni oħra hija li l-kidba bis-seba' hija maquda ma' ġudizzju kif insibu f'Danjel, tiftakruha meta r-re Balxazzar waqt festa li kien għamel ikla kbira ra dik lied misterjuża tikteb il-kundanna tiegħu fuq il-ħajt. Hemm min jgħid ukoll li Ġesu kiteb il-kliem tal-Eżodu tieħux bidejn bniedem għarrieq biex ikun xhieda falsa. Interpretazzjoni oħra u l-aktar sempliċi hija li sempliċement Ġesu bħal fil-kultura semitika kien qed iħażżes mal-art sinjali biex juri d-dwejjaq tiegħu kemm ma jaqbilx magħhom u kemm ma jridx jagħti każhom. U interpretazzjoni oħra ta' Ġesu jikteb fl-art għandha x'taqsam ma' dak li qal il-profeta Ġeremija kapitlu 17. Dawk li jitbedu minnu mill-mulej jgħid Ġeremija fit-trapp jinkidbu. Fit-trapp jinkidbu. Probabbli Kristu kien qed ifakkar lil ta' madwaru dan it-tagħlim famuż tal-profeti li kif il-bniedem Alla ismu huwa miktub fis-smewwiet,
dak li ma jindemx ismu huwa miktub fit-trapp, jiġifieri ma jiswa xejn, daqsxejn ta' ziffa u qisu qatt ma kien xejn. Billi dawk beqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom min fostkom u bla dnub jitfala u l-ewwel ġebla. B'dan il-kliem Ġesu kien qed ifakkarhom fit-tagħlim tad-Deuteronomju kapitlu 17 li jitkellem mir-responsabbiltà qawwija ta' xhieda f'każ ta' kundanna tal-mewt. Ġesu qisu qed jgħidilhom li jekk intom lesti sewwa li tieħdu responsabbiltà serja ta' dan il-każ mela ħaġruha. Imma qed jgħidilhom ukoll li intom kollha akkużati għax Alla biss huwa pur, Alla biss huwa mingħajr dnub, Alla biss għandu dritt fuq il-ħajja ta' ħaddieħor għax hu biss sid il-ħajja. Hawnhekk naħseb jien qatt ma ltaqgħu flimkien daqshekk qawwija żewġ dnubiet. Min naħa dnub li ġie konfermat b'xhieda u min naħa oħra id-dnub moħbi tal-arroganza ta' min irid jakkuża. U b'dawn il-kelmiet Ġesu dawwar l-akkuża għal fuq il-kittieba u l-Fariżej, donhom tefgħu il-ġebla fuq saqajhom. U l-Evanġelu jkompli jgħid u reġa' niżel jikteb fit-trapp. Kif semgħu jgħid dan, wieħed wara l-ieħor ibda mixjuh qabdu u telqu. Imma l-akkuża fuqhom hija kera għaliex huma qabdu u telqu. Imma jista' jkun ukoll li dawn telqu u l-ewwel fosthom kienu wixjuh mhux għaliex ġiethom ħniena mill-adulterat, imma għax ħassew il-bżonn li xi ħadd iħobbhom wara ħajja mimlija dnubiet. Naturalment l-ewwel kienu xjuh għaliex min għandu l-aktar dnubiet suppost jaħfer aktar f'malajr. Jista' jkun li għarfu li l-ħniena u l-maħfra huma qawwija aktar mill-liġi, il-grazzja qawwija aktar mill-kultura, l-imħabba li tissodisfa l-qalb aktar mill-liġi miktuba. U l-Evanġelu jgħidilna u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Ma nistax hawnhekk ma nsemmix dak li jgħid il-famuż Sant Wistin, relicti sunt duo, miserja et misericordia. Tnejn beqgħu il-miżerja u l-ħniena. Min jara fil-verità tal-ħajja tagħna irid iżomm li din l-istorja tagħna, miżerja u ħniena. It-tnejn li huma jaqblu ma' xulxejn, mhux hekk? Il-miżerja titranġa kif bil-ħniena u l-ħniena turi il-qawwa tagħha quddiem il-miżerja. Bat il-Evanġelu jkompli jgħid qam dritt u qalilha dawk fejnhom mara. Ħadd minnhom ma kkundannak. Ħadd sidi qaltlu mela anqas jien ma nikkundannak qalilha Ġesu. Mur u millum il-quddiem tidniebx iżjed. Bla dubju ta' xejn dak il-verb qam dritt għandu jfakkarna fix fil-qawwa tal-qawmien. Ġesu bil-qawmien tiegħu jgħaddi ġudizzju ta' ħajja. Il-miżerja tiltaqa' mal-ħniena u tinbidel f'ħolqien ġdid f'ħajja. U bla dubju il-maħfra tad-dnub ma kienx hawnhekk xi ħaġa maġika, imma Ġesu seta' jaħfer għaliex għax id-dnubiet kien ħajġorhom hu, kien ħajjitqannad bihom hu. Xi ħadd kellu jarfa'hom u jeliminawhom u dan hu għamlu bis-sagrifiċċju tiegħu fuq is-salib. Mur u millum il-quddiem tidniebx iżjed. Dawn il-kelmiet u mhumiex sempliċement appell biex ma tidniebx aktar. Iżda Ġesu hawnhekk qiegħed jamministra sagrament. Jiġifieri Ġesu li qara il-qalb ta' dik li għamlet id-dnub imma hija niedma, issa qiegħed jagħtiha s-saħħa, qiegħed jagħtiha l-grazzja biex ma tidniebx aktar. L-aqwa għal Ġesu x'inhu? Mhux dak li ġara u għadda, iżda millum il-quddiem, jgħidilha, millum il-quddiem għal Alla jimporta li l-maħfra hija rebbieħa fuq id-dnub. Ninbidlu tas-sew jekk nżommu quddiem għajnejna is-sejħa ta' Alla, il-glorja eterna, għax Alla
ma' sejħa li jagħmlilna qalilna wkoll il-kelmiet tal-profeta Iżajja se niftaħ treq fix-xari xmajjar fid-deżert. Jiġifieri fejn int taħseb li hu impossibbli, jien Alla nagħmlu possibbli. U allura bħal San Pawl nitolbu jiena niġri l-quddiem lejn il-għan, jgħid San Pawl, biex nikseb il-premju li għalih Alla qiegħed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. U nispiċċa billi ngħid li għal żmien twil dan ir-rakkont sabiħ ma kienx jinqara minħabba illi jekk ma jinftehemx tajjeb jista' wieħed jaħseb illi Ġesu huwa twajjeb wisq mal-adulteri u donnu jnaqqas il-gravità tal-adulterju. Ma dan assolutament mhux minnu. Ġesu qalilha mur u millum il-quddiem tidniebx iżjed. Il-komunità ta' Ġwanni u ta' Salluqa hija komunità imħalta. Insara Lut u kellhom ukoll insara Griegi. It-tnejn li huma kienu maqbuda minn passat qawwi ħafna li mhux lakemm tinfata minnu. Il-Lut kienu dominati mill-liġi ta' Mosè u kienu jarawha bħala assoluta. Il-Griegi kienu influenzati mir-reliġjon Omerika, dik ta' Omeru. Ritorna għal passat, għal żmien ta' deb ta' Itaka li kull Grieg kien ħares b'nostalġija. It-tagħlim ta' Ġesu huwa wieħed. Il-fidi hija indirizzata mhux lejn il-passat imma lejn il-futur. Aħna minn ġufobna niġu preġudikati ħafna. Aħna mdawrin b'kultura li mhux dejjem tirrifletti r-rida ta' Alla. Il-liġi tal-pajjiż lanqas dejjem konformi ma' rida ta' Alla. Mhix faċli tinfatam tinħeles minn dan kollu. Imma ekku m'hemmx mod ieħor biex tingħaqad mar-rida ta' Alla ħlief li tħares il-quddiem. Barra minn hekk din l-istorja tixtieq tispjega l-imħabba ta' Kristu li ġġib fejqan lill-midneb u turi wkoll l-azzjoni qawwija ta' Sidna Ġesu Kristu kontra l-imġiba falsa ta' min jgħid li hu ġust sewwa u jaħseb li għandu dritt jaħqar sal-mewt lill-midneb. Issa aħna kemm il-darba inħossuna ikkritikati u ikkundannati, kemm il-darba inħossuna li rridu noqogħdu attenti għal kull kelma li ngħidu għax inħossuna imdawrin bnies li lesti biex ikollhom ma xiex jaqbdu u jikkundannawna, insomma. Kemm il-darba inħossuna bħal dik l-adultera imdawrin b'dawk lil-pop għalina. Kif ukoll kemm il-darba aħna insiru il-pop ta' ħadd ieħor minn għalina qed nagħmlu xi pjaċir lis-soċjetà, lill-Knisja jew lill-Alla. Donnu diffiċli ja ħasra biex jgħaddilna l-ħsieb illi kollna kemm aħna ftit jew wisq responsabbli għad-nubiet li jsiru madwarna u ħaġa waħda jonqosna nagħmlu. Inkunu xhieda tal-ħniena li ġġib il-verità u l-ħajja.